Mitlieta il-15,000 persuna li jgħixu l-Ħamrun u l-Marsa se jkunu jistgħu jaċċessaw servizzi tas-saħħa minn klinika komunitarja ġdida li nfetħet it-tnejn fil-Ħamrun. Din il-berġa ġiet inawgurata mid-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn u s-Segretarju Parlamentari għaċ-Ċittadinanza u l-Komunitajiet Alex Muscat. Illum ġewwa l-Ħamrun inawgurajna 18 il-ċentru komunitarju għas-saħħa, 18 il-berġa dawn l-aħħar sentejn u nofs madwar Malta Bawdex. Ħankomplu nagħmlu berġa ġi kull lokal, ġi kull raħal, ġi kull belt biex ċittadini, residenti ġi kull lokali kollhom servizz ta' saħħa li huwa viċin tagħhom. F'din il-berġa minn barra s-servizz tradizzjonali ta' tabib u infermier se jiġu offruti wkoll servizzi ta' podjatrija, fiżjoterapija, speech and language pathology, teħid tad-demm u klinika għall-iskoljosis. Għalhekk qed ninvestu dawn l-10 miljuni mill-NDSF flimkien mal-kura primarja sabiex inkomplu ntejbu s-servizz tal-kura fil-komunità. Iva naħdmu biex inġibu l-ġid, ma dak il-ġid imbagħad irid jasal għandkom. U għalhekk qed nibqgħu niftħu dawn iċ-ċentri tas-saħħa fil-lokalitajiet kollha f'pajjiżna sabiex nibqgħu nagħtu servizz tal-aqwa livell u nkomplu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Għawċin kollha kemm huma. Il-flus għal proġett biex saret din il-berġa ġew mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali, l-NDSF.